Il-Membru tal-Parlament Ewropew Casa prova jieħu Brussell l-allegazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Prim Ministru u kumpanija fil-Panama. Saħansitra għamel domanda parlamentari fejn qal li l-Kummissjoni Ewropea għandha tħares lejn dak li qed jiġri f'pajjiżna. Dan għax skontu is-saltna ta' dritt hija medda. Lill-Kummissjoni Ewropea mar jgħidilha li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu pożizzjoni li hi kompromessa u talaba biex issegwi dak li qed jiġri f'pajjiżna. Iżda t-tweġiba tal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea kienet ċara. L-allegazzjonijiet li rrefera għalihom Casa huma suġġett ta' inkjesta maġisterjali f'Malta u għalhekk lanqas biss tikkummenta. Fi kliem ieħor l-inkjesti maġisterjali għandhom jitħaddmu fil-kwiet u mingħajr pressjoni, mhux kif qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Hija l-politika tal-Kummissjoni Ewropea li ma tikkummentax fuq inkjesti u investigazzjonijiet individwali li jkunu għaddejjin għal Timmermans. Ftit hemm dubju li wara tant snin fil-Parlament Ewropew, Casa jaf sew ir-regoli tal-Kummissjoni Ewropea. Iżda din kienet waħda mill-ħafna tentattivi tal-aħħar xhur bilan li ssir pressjoni fuq pajjiżna brabta mal-Panama Papers. Pressjoni li l-Partit Nazzjonalista prova juża biex jipprova jieħu gwadan elettorali. Iżda għal darb'oħra din sfumat fix-xejn u din id-darba kien il-Viċi President tal-Kummissjoni Timmermans li bat lem lil Casa.